Merħba, sinjuri, għal darbohra fuq dawn iż-żewġ stazzjonijiet tagħna, miegħi fl-studios għandi lil Mark u Simon, Jamie Rocks, m'għandhom bżonn tal-ebda introduzzjoni, llum ħanitkellmu fuq assigurazzjoni li hija popolari wkoll hija third part. Fil-fatt ħajtu ta' spjegazzjoni Simon u Mark, min ħajbda minnkom illum? Ma tagħmilx differenza. Pratikament li qegħdin nitkellmu fuq llum hija il-third party liability u third party fire and theft. Pratikament biex nispjega ta' malajr, third party liability dilli fi żmien kienu jsibu bħala ta' triq tkopri il-ħsara li inti tista' tagħmel ħadd ieħor jew jekk tweġġa' lil xi ħadd, third party liability. Meta titkellem third party fire and theft, qed titkellem third party liability ġi ħsara ta' terzi persuni jew jekk tweġġa' xi ħadd. Flimkien ma jekk tinħaraq il-karozza jew jekk tinstaraq il-karozza għalhekk third party fire and theft. Issa fejn wieħed Karl huwa ħanejdu hekk imdorri lil policy tieqaf semmek se jiskopri f'dan il-ħin li se jqattaw magħna li għandek ħafna vantaġġi. Benefiċċji. Iva. Fosthom nistgħu nsemmu pereżempju jekk inti jiġini assisterju tal-karozza tiegħek, kienu ħafna nies jaħsbu li m'intix kopert jew kellha. Kien hemm ħafna nies li fit-third party fire and theft kienu jaħsbu li l-isterju kif qed tgħid tajjeb inti mhuwiex kopert jew irid ikun tal-fabrika biss. Issa permezz ta' Rox jekk inti inxurat third party fire and theft taħt il-vetturi private għandek kopertura li wkoll tkopri jekk l-isterju ħanejdu basta jkun fitted, jiġifieri mhux forsi kellek xi game station ħallejta fuq is-sit, jekk tinstaraq koperta anke jekk mhix tal-fabrika u ma tix tħallas l-excess dik l-ammont li wieħed normalment irid iħallas biex jiftaħ il-claim u laqqas tolilek l-insurance is-sena ta' wara jekk inti tiftaħ claim għas-serq tal-entertainment equipment. Jekk ikolli xi affarijiet fil-karozza, jien naf ġaketta, ġlek, xi affarijiet li tħalli fil-karozza, x'jiġri minnha? Ejja nagħmluha ċara din. Jinsterqu. Ejja nagħmluha ċara din. Ovvjament kif diġà qal Mark ma tistax tħalli handbag bil-portmoni. xi handbag fuq is-sit u tippretendi li ħajkun ikkaverja għax ovvjament qed tittanta x-xorti. Eżatt. Ejja ngħidu hekk. Il-min semlek ħsara. Eżatt. Imma ejja ngħidu li jiena xi ħadd faqal ħġieġ, saraq li l-istereo, fetaħ li l-but tal-karozza u jiena ġol but fejn ma kienx jidher biex niftehmu li kien hemm sakkar imma ovvjament fetħuli. Kelli ġaketta. Dik tkun koperta. Pratikament aħna nkopru affarijiet personali miżmumin ġo karozza ġewwa l-but jew ġewwa l-glove box li jkunu msakrin sa massimo ta' €350. U għadna ma semmejniex ukoll il-windscreen. Jekk inti inxurjat third party fire and theft u xi ħadd kissirlek il-windscreen jew il-ħġieġ tal-ġnub koperti wkoll. U l-istess ħaġa jekk inti ħadd titlob kumpens fuqhom biss, la trid tħallas l-excess u laqqas tolilek l-insurance. Din mhux comprehensive qed ngħidu hawnhekk third party fire and theft. Jekk tifli ċavetta. Jekk titlif ċavetta normalment se nitolbuk tagħmel rapport tal-pulizija għax dan forsi ħanejdu hekk saba xi ħadd u rrapporta, imma jekk le ngħinuk sa €175 biex inti tkun tista' tibdel il-loks. U dan ħanerġgħu ngħidu fit-third party fire and theft insemmu hawnhekk Karl. U tinsiex li ma trix tħallas excess u ma jeffettwalek xi no claim bonus, dawn importanti dal-affarijiet għax ħafna drabi. Benefiċċji oħrajn. Ħafna drabi aħna nadhom for granted għax nafuha. Imma din hija importanti, jiġri qegħdin nitkellmu ħġieġ u windscreen, qegħdin nitkellmu sound system tal-karozza, qed nitkellmu ċwievet. Dawn huma kollha claims b'xejn Added value aħna nsejħulu. Jekk inti ħadd ikklejmi għalihom, la trid tħallas dik l-ammont li normalment tħallas bil-qudiem. U aħna ngħidu 25 lira mill-antiki ġifieri għal minn over 25 għax minn għadu żgħir. L-excess normalment ikun. Pereżempju din il-ġimgħa Karl intqajt ma' klijenta partikolari fejn kieku kienet inxurata permezz tagħna għax it-tifel tagħha kellu 21 sena u kellu inċident bil-karozza ma kienet tħallas xejn excess għax jekk kien inxurat permezz ta' Rox irrespettivament mill-età tax-xufier fit-third party fire and theft u fit-third party li minħabba li jekk ikun hemm inċident il-kumpanija se tagħmel tajjeb għal ħsarat tal-oħrajn biss, excess ma tħallas xejn. Dan it-tifel tagħha rid iħallas €290 ma' kumpanija oħra. Kieku kienet inxurjata permezz ta' Rox dawk il-flus ma kienx tħallasom fejn hawnhekk aħna nintaqgħu mal-klijent u nibdew nispjegaw li bdejlek di ma m'għandix. Il-aħwa ġifieri kieku t-tifel kien inxurat permezz tagħkom ma kien iħallas xejn excess, ma dawk ħallas 300. Intqajna ma' każijiet ukoll ħallas kien hemm min €582 għax kellu pereżempju 18-il sena. Ta' kieku Frankon kieku kien inxurat permezz ta' Rox. Kura medika.
Kura medika l-istess ħaġa, għandek medical expenses sa jekk mill-sesba xi 230 euro, jekk inti jkollok incident Karl fejn anka jirriżulta li t-tort kien tiegħek. Firri daw wieħed x'ħin jibda jiskoprihom ftit ftit jgħidlek għas nista ma ħanejdu hekk ma nġassix U ġast biex inkunu ċari, dan kollu li tinsemmu għadna nitkellmu fuq it-third party fire and theft, mhux comprehensive. In-no claim bonus, x'inhu eżatt kulħadd jħawwat u jgerfel? Mela, in-no claim bonus propjament huwa no claims discount. No claims discount fisser illi għal rispett għal kumpanija tajġi dan. Ikolla din l-iskema fej tgħid li jekk inti tgħaddi sena u inti ma tagħmilx claim, jiena għas-sena d-dieħla ħantik discount, għalhekk no claims discount. Jekk tagħmel sentejn, ħantik discount ikbar. L-idea qiegħda biex ovvjament jattiraw in-nies li ma jaqdux jikklejmjaw għal affarijiet banali biex niftehmu. Issa, kulħadd għandu l-iskema tiegħu għalhekk qed diskrezzjoni tal-kumpanija x'hawn min jgħidlek isma' no claim bonus tiegħi tilħaq il-full li jaf ikun 60%, 65 ikun x'ikun fi żmien 5 snin. Għaw kumpaniji bħalma nofru aħna fejn il-full no claims discount, jiġri 65%, tieħdu wara biss 3 snin. Jiġri fejn int maħat ieħor fi żmien 3 snin tkun għadek nofstri, maħna tkun ġabil full. U minn barra fek, għal min jerġa' jaqbeż dawk it-3 snin, jiġri minn ikollu iktar minn 3 snin no claim bonus jew inkella iktar minn 3 snin ma claimjax, intuħ an extra 12.5% good record discount ngħidulu. U dan importanti ħafna Karla x'in-non claim bonus huwa dak l-iktar ħanejduek ħaġa li tbaxxi il-prezz. Ma lek għall-argument inti għandek 18-il sena jew ngħidu 25 sena u nxurjajt il-karozza tiegħek permezz ta' ROX 26, 27, 28 ta' 28 sena diġà jkollok il-full 65% non claim bonus ma tix tqatta 4 jew 5 snin għaddej u xi ngħidu Simon meta jkollok claim. Titlef Karl sena waħda biss ma' claim, jiġifieri fit-3 snin inti bildjajtu full maximum u jekk Alla ħares qatt kellek claim titlef sena waħda biss. Dina jiena hekk inħeġġeġ il kulħadd biex jiċċekkjahom dal-affarijiet għax insurance toqgħod attent mhux il-prezz biss kemm inti qed tixtriha, l-insurance se tiġi bżonna meta tikklejmja mela dejjem tiċċekkja kemm irrid inħallas excess u kemm se tolli l-insurance is-sena ta' wara. X'benefiċċji hemm iżjed, Mark? Benefiċċji hemm ħafna Karl, anke jekk pereżempju nsemmu fit-third party li għandek lista ta' benefiċċji wkoll, fl-insurance li aħna ndorrin ħanejdu hekk ngħiduha l-irħas milli l-irħas. Pereżempju titlef sena waħda biss non claim bonus, għandek ukoll it-towing b'xejn hawnhekk nistgħu naqbżu fuq kunċett ta' towing and breakdown service. Jekk inti insurat. Għal kulħadd. Għal kulħadd, jekk inti private comprehensive. U jekk forsi jien naf ma startetlek il-karozza jiġu wkoll. Ngħidlek Karl, jekk inti insurat permezz ta' ROX, private comprehensive, private third party fire and theft, private third party only, motur irrispettivament tal-kopertura, anka vetturi kummerċjali l-importanti li ma jabżux it-3.5 tons, it-towing and breakdown service jingħata awtomatikament mal-policy b'xejn. Mela immaġina inti lilek se nserraħlek moħħok li it-towing m'hemmx għalfejn toqgħod tapplika lih u din mhix l-ewwel sena biss Karl. Għax forsi hawnhekk fejn wieħed jgħid imma l-insurance tiegħi tajli b'xejn ta' imma s-sena ta' wara malkun żidli ammont ta' flus għat-towing. Jekk inti inxurat permezz ta' ROX u l-vettura ma taqbis 3.5 tons, it-towing huwa awtomatikament fil-policy u din tapplika wkoll għall-muturi Karl. Kemm jgħidulna forsi jkun naqa' diffiċli fejn wieħed jissieħeb ma' membership minħabba il-mutur, forsi tkun naqa' iktar għolja u mhux kulħadd joffriha. Hawnhekk moħħu mistrieħ. Biex nagħlqu nirrikapjaw naqra ta' malajr. Ħafna nies jaħsbu li għax l-insurance hija third party only, ta' li jekk nagħmel ħsara ħadd ieħor biss ta' triq biex niftehmu kif nafu għall-antika, kulħadd l-istess. Mhuwiex l-istess. Biex intikom eżempju, jaf ikollok zirkonja u jaf ikollok diamant. Minn barra jidhru l-istess. X'in tara l-valur tagħhom, waħda tkun forsi 50 euro, waħda tkun 5,000 euro, issa din l-istess ħaġa. Il-pakkett li jott, mhux il-prezz. Fit-third party li nista' nsemmilek għandek sur taħġiġ, aċċident personali, spejjeż mediċi, ma japplikax ħlas ta' excess anke jekk għandek 18-il sena, il-maximum non claim bonus tieħdu wara 4 snin biss, titlef sena biss non claim bonus u għandek it-towing. Dawn offerti fenomenali, kodiri. Għanna l-offerti ta' sajf, u xek sajm. Ekko ħanajdlek, dan is-sajf ħatalaqlek il-karozza,
ejja kellim nagħmel appuntament magħna, kull min jagħmel appuntament mal-Rocks din is-sajf għandu l-vantaġġ li barra li qed jieħu din il-polza tant li hija tajba. Hemm offerta oħra li flimkien mal-Captain Morgan ħanaħdukom il-Blue Lagoon, tagħmlu ġurnata tomu tieħdu pjaċir fix-xemx u fl-istess ħin ikolkom ukoll il-buffet lunch inkluż ukoll. Ma rridu jagħmlu appuntament. Appuntament, l-uffiċċji tagħna miftuħin mid-9 ta' flows sa' 6 ta' flaxija kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt mid-9 sas-sija, matul is-sajf kollu ma nagħlqu xejn, x'in tridu ċempluna u ssibuna. Grazzi Simon, grazzi Mark, Grazzi. u grazzi lilkom li qattu s-seguna. Ibqgħu magħna.